Għal-poplu Malti u Għawċi l-ewwel jum tas-sena reġa' kien turija ta' ġenerożità lejn id-Dar tal-Provvidenza, espressjoni ta' solidarjetà li waslet biex tinġabar is-somma ta' aktar minn €1,540,000. U ċifra laħqet is-somma ta' €1,540,278. Wow! Grazzi mill-qalb lill-poplu Malti u Għawċi. Din il-maratona kienet ukoll il-bidu tas-sena speċjali għad-Dar tal-Provvidenza għax fakret is-60 anniversarju ta' twaqqif tagħha. Matul dawn is-snin kollha d-Dar tal-Provvidenza offrit residenza permanenti lil 270 persuna b'diżabilità kif ukoll lil ħafna oħrajn li kellhom bżonn servizzi ta' respite. Id-dar toffri wkoll servizzi personalizzati ta' kwalità lir-residenti, servizzi li jirrispettaw id-drittijiet u d-dinjità tagħhom. Dan kien biss possibbli bl-appoġġ kontinwu tal-poplu Malti u Għawċi. Fit-tmiem il-maratona ta' 12 sija, Monsinjur Martin Mikallef, id-direttur tad-dar, awgura li s-solidarjetà murija mad-Dar tal-Provvidenza fl-ewwel jum tas-sena tkompli matul is-sena kollha ma' dawk fis-soċjetà Maltija li jeħtieġu appoġġ. Intant f'din il-ġurnata reġa' sar l-irkant tax-xogħlijiet tal-arti, pitturi, skulturi u ċeramika mogħtija mingħand artisti Maltin u barranin. Għal darb'oħra kollox sar online u l-bejgħ tax-xogħlijiet laħħaq is-€7,158. Palma seħħ f'dawn l-aħħar snin għad sabiħ ta' parroċċi f'Malta u Għawdex organizzaw ġabrit speċjali lejlet l-ewwel tas-sena u l-għada biex ġew ippreżentati lid-Dar tal-Provvidenza f'isem il-komunitajiet parrokjali. Il-parroċċi ta' Għawdex ġabru €38,000. Passoltu l-festa ta' ġenerożità xandret minn taħt id-dinta li tellet apposta fil-parkeġġ tad-Dar tal-Provvidenza fis-Siġġiewi. U preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u Martu Almeri Grek. Dan fil-wans li parteċipaw għad kbir ta' personalitajiet u deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra.